Dak il-ħin meta tellajt il-bandiera Maltija jien, bdajt dawk in-nies jgħidu u jċoċbu u jikbu biċċi. Ħassejt qalbi ħirġa'. Alfred Xwiereb, ex ħaddim tat-Tarzna, tella il-bandiera Maltija fuq l-għolja tal-Helsin fil-Birgu dakinhar tal-31 ta' Marzu tal-1979. 44 sena minn dik il-kisba storika, Alfred Xwiereb irrakkonta magħna kif huwa sar jaf li se jtella il-bandiera Maltija f'dan il-jum storiku 3 ijiem qabel. Qal li mar għal-jum ta' ħidma normali fit-Tarzna u batalih ta' fuqu. Għalli, nara ħadd, inti se tella l-bandiera Maltija fuq l-għolja tal-Helsin. Għalli tgħidx li inti. Jiena prosit. ħabbieċ, l-ewwel isli ħasadni. Ma kontx naf fija, ħanejdu hekk. Għalli xej, għalik, rajt, għalli saħiġ il-van, għalli ħajjieħdu il-Manuel Island, mill-ħajjata għalli jagħmlu lek boiler suit, għalli u jtuk x'għandek bżonn. Irrakkonta kif is-sibt ftit sigħat qabel iċ-ċerimonja u ntalab imur għal profi ħdej l-għolja tal-Helsin. Ġivintof insomma beda jarax, dik mhux dik, u bdew ifarfru il-rampa il-dak. Le ħalluha bil-fini għal aħna biex ġibna l-Helsin tgħix kemm batajna. L-anzjan irrakkonta kif mintof rid li dakinhar tal-Helsin kollox imur sow tant li beda jgħidilhom u x'għandhom jagħmlu waqt il-provi. Ġi, li għalli, isma' għalli daħħal il-boiler suit fil-boots, xammar il-boots għalli, u da il-boksol għallu, inti għatta xarek, u beda, insomma minn daw l-affarijiet. Irrakkonta kif mintof stieden l-ammira l-Ingliż, iżda qalilhom biex ma jilbsux l-uniformi. F'din iċ-ċerimonja, baħr Ingliż niżżel il-Union Jack u wara ittellet il-bandiera Maltija minn Alfred Xwiereb u indaq l-innu Malti. Kienet kessa u rieħ. U n-nis xorta, pakkjati sa fuq. Tiex ġem ġew tan-nies u kien hemm George Adus u Mintoff xelu l-fjakkela u insomma battellu bil-bukket tal-fjuri u da konna għadnem fuq aħna. Dak li seħħ fil-31 ta' Marzu ta' 44 sena ilu inkiseb wara triq twila. Dan hekk kif fl-indipendenza il-Gvern Malti iffirma ftehim ta' difiża mal-Gvern Ingliż għal perjodu ta' 10 snin. Malli tela il-Partit Laburista fil-Gvern fl-1971 bdew in-negozjati mal-Gvern Ingliż biex issir reviżjoni tal-ftehim tad-difiża. F'Marzu tal-1972 il-Gvern Malti iffirma ftehim mal-Gvern Ingliż sabiex sal-aħħar ta' Marzu tal-1979 jitilqu darba l-dejjem minn pajjiżna. F'dan il-perjodu ta' 7 snin l-Ingliżi intrabtu li jħallsu it-triplu minn dak li nnegozja Gvern Nazzjonalista fl-indipendenza.